Il-GRTU inghaqdet ma' imsieħba soċjali oħra b'appell lill-partiti politiċi biex il-proposti li jitressqu jkunu stmati b'mod dettaljat. Paula Abela, President tal-GRTU, għal dan f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-unjin tan-negozjanti ż-żgħar ukoll ressqet il-proposti tagħha. F'diskors fejn kienet innotata l-ħtieġa tad-dixxilpina finanzjarja, Abela iddikjara hekk. Imma naqbel iva li kull proposta li jkun hemm għandha tkun ovvjament kostit u tkun viabli li il-pajjiż jista' jiflaħha. Intant il-GRTU għandha 33 proposta li proponu miżuri biex in-negozji jkollhom aktar profitabilità filwaqt li jibbenefikaw minn inqas taxxi u burokrazija li fi kliemhom tnaqqas il-qlieħ. Anke l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti batet il-proposti tagħha lil partiti politiċi ma setax jonqos li f'dan tirreferi għas-suċċess fil-qasam turistiku u qalet li wieħed għandu jibni fuq dak li nkiseb fl-aħħar snin. Fuq kollox qalet l-MHRA l-enfasi ta' pajjiżna għandu jibqa' fuq it-tkabbir ekonomiku. L-MHRA għandha 11 proposta, bl-ewwel waħda tkun il-konsolidazzjoni fiskali. Flimkien ma' fatturi oħra l-MHRA temmen li l-ekonomija Maltija għandha tibqa' fit-triq li qabdet. Il-benefiċjarji tkun is-soċjetà kollha kemm hi, qalet l-MHRA.